Dawn l-aħħar jumejn assistejna għal diskors tal-Prim Ministru qablu kien hemm id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni f'dak illi kellu jkun ir-reazzjoni tagħhom għal budget. Diskors illi sfortunatament seħħew f'ċirkostanza partikolari, f'ċirkostanza traġika għal pajjiżna, ċirkostanza illi bidlet il-kuntest ukoll tad-diskors tagħhom. ċirkostanza illi hija f'mument importanti għal dan il-pajjiż, f'mument fejn ukoll għandna lenti internazzjonali fuq pajjiżna. Fiż-żewġ diskorsi spikkat fuq kollox id-distinzjoni bejn iż-żewġ mexxejja, il-mod kif irreaġixxew għaċ-ċirkostanza partikolari li kellna f'pajjiżna u li għandna f'pajjiżna bħalissa. Diskors ta' Adrian Delia, diskors bażat fuq opportuniżmu politiku fejn ipprova jaħtaf l-okkażjoni, jirkeb fuq l-okkażjoni biex jagħmel gwadan politiku u prova juża l-okkażjoni biex iġib l-għaqda fil-partit tiegħu għax jaf li hemm il-firda akkost li jġib il-firda fil-pajjiż. Diskors tal-Prim Ministru kien wieħed li tista' tikkaratterizzah fi frażi waħda: il-pajjiż qabel il-politika. Rajna diskors ta' Adrian Delia li tista' sejjaħlu diskors bla ġenwinità. Diskors fejn rikeb fuq traċedja għaliex f'ħajja Defni Caruana Galizja Adrian Delia fil-ħajja qasira politika li kellu sa issa għamel minn kollox biex ikisser dak li tirrappreżenta Defni Caruana Galizja. Għamlilha libell wara l-ieħor, 5 libelli, fejn prova isikket il-vuċi tagħha għaliex kienet kritika tiegħu, għaliex ma kienx lest li jaċċetta il-kritika fil-konfront tiegħu. Mhux biss għamel il-libelli, imma anke irrikorra għal affarijiet oħrajn, ippermetta fost oħrajn li l-partitarji tiegħu jagħmlu teddid kif kienet irrapportat l-istess Defni Caruana Galizja, diskors ta' teddid fil-konfront tagħha. Irċevit teddid minn għandhom. U llum qiegħed ipinġi li huwa d-difensur ta' dak illi kienet tirrappreżenta. Għalhekk kien sejjaħ id-diskors tiegħu bħala diskors illi kien politikament fals. Adrian Delia kien huwa stess li jinstiga ċertu diskors ta' mibeda fil-konfront tagħha, sejħilha biċċa blogger fost oħrajn. Diskors li niddejjaq ngħidu jien illum mhux għax Defni Caruana Galizja hija nieqsa, imma li ddejjaqt nisimgħu wkoll dakinhar illi jingħad. Illum Adrian Delia din il-ġimgħa smajnieh bħala difensur ta' Defni Caruana Galizja, jiena nistenna aħjar mill-kap tal-Oppożizzjoni. Rajna diskors illi fil-maġġoranza tiegħu kien miktub min id oħra. Dillit ma nafux minni, pero nistgħu nassumu minni mill-istil. U vota dwaru b'mod kategoriku. Diskors diviżiv ta' Adrian Delia għaliex kien diskors fejn attakka l-istituzzjonijiet. F'mument fejn l-istituzzjonijiet jeħtieġu l-appoġġ tagħna u mhux li jkollok kap ta' oppożizzjoni kariga istituzzjonali li qiegħda tattakka l-istituzzjonijiet li jridu jagħmlu xogħolhom biex jiġi skopert min kien il-perpetratur ta' dan ir-reat. Jiena nħossi li din kienet attitudni perikoluża li inti tpoġġi l-interess partiġjan qabel l-interess nazzjonali b'mod li tattakka l-istituzzjonijiet, partikolarment il-korp tal-Pulizija li huwa involut fl-investigazzjoni b'mod illi ddajjef lil min irid jgħin fir-riċerka tal-verità. Kien diskors ta' Adrian Delia ironiku fil-kontenut tiegħu. Ironiku għaliex fost oħrajn semma illi għandna pajjiż illum il-ġurnata li huwa assoċjat mal-white slave trafficking, jiġifieri ma' traffikar ta' nisa għal skopijiet ta' prostituzzjoni. Ironiku għaliex kienet Defni Caruana Galizja nifisha illi kienet irrapportat fil-blog tagħha illi Adrian Delia fil-passat kien involut f'ċirku ta' ħasil ta' flus ġejjin mill-prostituzzjoni fejn kien hemm rikavat ta' madwar miljun sterlina li kien għadda mill-kont personali tiegħu li għandu f'ġurisdizzjoni offshore. Tikkuntrasta dan bil-fors mad-diskors tal-Prim Ministru, illi kien diskors illi tista' tikkaratterizzah bħala diskors ta' Prim Ministru muġuħ u dispjaċut. Dispjaċut bit-traċedja li ġrat, dispjaċut ukoll bil-ħsara li bil-fors saret lil pajjiżna b'dan l-episodju sfortunat. Diskors li appella għall-għaqda nazzjonali. Diskors li fuq kollox ħareġ l-umanità u l-kompassjoni fil-Prim Ministru. Valuri li għandhom jikkaratterizzaw lil kull wieħed
u waħda minna u li huma sinonimi mas-soċjetà Maltija. Fuq kollox diskors fejn il-Prim Ministru tkellem b'mod fattwali u b'mod ġenwin. Fejn il-priorità tiegħu ma kienitx li jieħu l-gwadan politiku imma li jissolva r-reat u ssir ġustizzja mal-familjari tal-vittma u mas-soċjetà. Kien fuq kollox diskors fejn intweriet fiduċja sħiħa mill-Prim Ministru fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, fejn ma minhomx imma tom is-saħħa u l-appoġġ kollu meħtieġ biex jiġi solvut dan ir-reat u dan l-att barbaru. Diskors fejn wera l-imħabba li għandu lejn pajjiżna, ir-rispett lejn l-istituzzjonijiet u lejn id-demokrazija f'pajjiżna. Kien fuq kollox diskors li fiċ-ċirkostanzi diffiċli ħafna illi għaddejjin minnhom bħalissa, xorta waħda jispira kuraġġ u tama għal ġejjieni aħjar, bażata fuq il-prinċipji ta' ġustizzja soċjali, il-mobilità soċjali, l-ugwaljanza u l-għaqda. Fid-diskors tal-Prim Ministru però laqtitni stedina partikolari illi saret, li torbot mal-fatti kif seħħew immedjatament l-għada li fih seħħ dan ir-reat barbaru. L-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni kienet li jmur jirtira 5 libelli illi kien għamel kontra Defni Caruana Galizja fejn kien ipprova isikkita f'dak li kienet qed tikxef u tgħid fil-konfront tiegħu. Jiena nsaqsi għaliex Adrian Delia mar u irtira dawn il-5 libelli. Żgur ma milix b'rispett lejn il-vittma, għax rispett lejn il-vittma ma kellux. U jekk rid jibgħat messaġġ lejn il-familjari tal-vittma, seta' għamlu b'mod faċli, b'mod differenti milli għamel, mhux billi jirtira l-libelli. Seta' ħalla dawk il-libelli pendenti għaliex is-soċjetà għandha interess li toħroġ il-verità dwar l-allegazzjonijiet serjissimi li għamlet Defni Caruana Galizja, jekk jirid jibgħat messaġġ lill-ulieda, lill-eredi tal-vittma, seta' dejjem għamel dikjarazzjoni li ma ried ebda danni minn għandhom. Però mhux li ma jkunx hemm dikjarazzjoni tal-qorti dwar dak li qalet Defni Caruana Galizja jekk kienx vera jew jekk ma kienx vera. Bli għamel Adrian Delia fl-irtirar tal-5 libelli ġibet it-tapit minn taħt saqajn il-qorti, ġibet ukoll it-tapit minn taħt saqajn l-eredi tal-vittma, ġibet ukoll it-tapit minn taħt saqajn il-soċjetà Maltija li issa tneħħitilha l-opportunità li tkun taf il-verità dwar dawn ir-reati serjissimi. Illi ġi allegat illi ġew kommessi konnessi ma' prostituzzjoni ma' ħasil ta' flus, illi ġor miegħu pieni ta' priġunerija illi huma sostanzjali. U għalhekk l-istedina tal-Prim Ministru f'dan il-kuntest huwa il-kontrast ukoll bejn iż-żewġ kapijiet. L-istedina kienet illi Adrian Delia llum il-ġurnata għandu allegazzjonijiet li huma serjissimi fil-konfronti, jew allegazzjonijiet li ma jridx illi l-qorti tinvestighom u għamilhom u waqqaf din l-investigazzjoni tal-qorti billi irtira u ċeda l-libelli. Però llum l-istedina hija waħda ċara. Qed nitkellmu hawnhekk dwar reati li iġorru piena ta' priġunerija jekk huwa minnu illi ġew imwettqin ta' aktar minn 3 snin. Illi l-fatti dwarhom għadhom jeżistu u allura hemm l-elementi kollha li l-liġi tgħid li għandhom jeżistu biex tiġi imwaqfa jew tinżamm inkjesta maġisterjali. U l-istedina tal-Prim Ministru kienet f'ċirkostanzi fejn saru allegazzjonijiet minn Defni Caruana Galizja fil-konfront tiegħi qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Jien mort min jeddi quddiem il-maġistrat inkwirenti, mhux maġistrat tal-għażla tal-Prim Ministru, quddiem il-maġistrat inkwirenti u tlabtu li jżomm inkjesta fil-konfront ta' dawk l-allegazzjonijiet. Bil-konsegwenzi huma ċarix għal x'kienu kellhom ikunu l-Prim Ministru illi jekk jirriżulta li dawk l-allegazzjonijiet kien minnhom u iwarrab. Din l-istedina issa saret il-Adrian Delia. Adrian Delia mill-ewwel irreaġixxa u rreaġixxa billi qal li mhuwiex lest illi jmur għand il-maġistrat inkwirenti biex il-maġistrat inkwirenti jindaga dwar dawn l-allegazzjonijiet serjissimi. Domanda li qed jagħmel kulħadd hija għala. F'interess tiegħi l-ewwel wieħed li tkun magħrufa l-verità, fl-interess tal-pajjiż li tkun magħrufa l-verità. Ma bl-istess mod allura, issa l-kap tal-Oppożizzjoni m'għandux triq oħra la waqqal dawn il-libelli li jmuru u wkoll quddiem il-qrati u jitlob inkjesta fuq dak li ġie allegat fil-konfront tiegħu. U m'għandux triq oħra ħlief jgħid illi jekk jinstab li kienu minnhom
u jkollu jirreżenja. L-sfida l-istadina tal-Ministru hija ċara. Irridu naraw issa se tkun ir-reazzjoni min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni. Dana ejja nkunu ċari, dan huwa mument serju ħafna fl-istorja ta' pajjiżna, dan huwa mument fejn bħala poplu rridu ninaqdu kontra att kriminali. Dan huwa mument fejn dak li ġara nhar it-tnejn huwa ovvjament reat kontra l-persuna ta' Defni Caruana Galizja. Huwa reat kontra l-familja tagħha, imma huwa reat kontra il-Maltin u l-Awċin kollha. U li xi ħadd jipprova jpenġih li dan huwa kien xi reat kontra xi sezzjoni tal-pajjiż ikun żball. Dan kien reat kontra dak li aħna we stand for, dan huwa kien reat kriminali kontra il-valuri tagħna bħala Maltin, kien reat kontra in-nazzjon kollu. U allura ir-risposta trid tkun risposta ta' nazzjon maqut. Irridu ninaqdu bħala pajjiż nifqu kontra il-kriminalità. Dan huwa l-ewwel żball li qed jagħmel Adrian Delia. Adrian Delia fl-opinjoni tiegħi qed jagħmel żewġ żbalji. U għamel żewġ żbalji f'dawn il-ġranet meta tkellem fil-Parlament u barra l-Parlament. L-ewwel żball huwa żball strateġiku fejn mhuwiex jaraf is-sinifikat tal-mument. Dan il-mument mhux sinifikanti biss illum, imma huwa sinifikanti bħala punt fl-istorja ta' pajjiżna. Ġenerazzjonijiet li ġejjin ħajħarsu lejn dak li qegħdin jagħmlu l-mexxejja llum u ħajġġudikawna fuq dak li ngħidu u dak li nagħmlu. Illum meta ġara att barbaru bħal dan kontra pajjiż ħieħ huwa żmien illi ninaqdu flimkien bħala nazzjon kontra l-kriminalità. Adrian Delia dan mhux qed jarfu, qiegħed jaħseb u qiegħed jirreaġixxi u qiegħed jaġixxi bħalli kieku din hija xi ħaġa partiġjana u qiegħed jużah minflok biex jaqqat in-nazzjon, minflok biex bħala pajjiż nkunu pajjiż wieħed stand qawwija kontra kriminalità li qed juża dal-mument biex jipprova jieħu xi gwadan politiku personali biex jisaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu minn għalih fil-partit tiegħu stess u qed jarmi l-importanza tal-mument fl-istorja ta' pajjiżna. Dan huwa mument fejn l-istituzzjonijiet għandhom isibu l-appoġġ kollu tan-nazzjon warahom. Ejja nkunu ċari, f'pajjiżna reat b'daw il-konsegwenzi din hija xi ħaġa unika f'pajjiżna. Però f'pajjiżi oħra ġraw affarijiet simili u meta ġraw f'pajjiżi oħra il-popoli ingħaqdu. F'pajjiżi oħra iċ-ċittadini ngħaqdu flimkien kontra l-kriminalità. F'Malta hemm bżonn li jiġu l-istess. Il-Prim Ministru da għarfu d-diskors tiegħu il-bieraħ kien xhieda ta' da, il-kap tal-Oppożizzjoni da ma għarfux. Id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni kien diskors partiġjan, diskors diviżiv, diskors eżatti l-oppost ta' dak li qiegħed jitlob il-mument. U allura dak kien l-ewwel żball ta' Adrian Delia, żball strateġiku fejn mhuwiex qiegħed jaraf is-serjetà, jaraf l-importanza tal-mument fl-istorja ta' pajjiżna. It-tieni żball kien żball tattiku, żball ta' tfal. Żball fejn qiegħed jipprova jipponta subaħ lejn ħadd ieħor meta hemm 10 tiswaba jippuntaw lejh. Adrian Delia fid-diskors tiegħu prova jpenġi l-istampa illi għax kien hemm allegazzjonijiet minn Defni Caruana Galizja fil-konfront tal-Prim Ministru donnu li l-Prim Ministru kellu allura ikun responsabbli hu. Fil-fatt, Partit Nazzjonalista b'mod żbaljat jiddiskrivi dan ir-reat bħala xi reat politiku. Dan huwa reat kontra n-nazzjon sħiħ, huwa reat illi rridu nirrispondu għalih bħala nazzjon. Però Adrian Delia qiegħed issa jinsa illi dawk l-allegazzjonijiet illi qed jgħid illi hemm fil-konfront ta' Joseph Muscat minn Caruana Galizja hemm fuq ukoll. U waqt illi Joseph Muscat hu stess talab illi l-allegazzjonijiet jiġu investigati minn maġistrat, mhux tal-għażla tiegħu, minn maġistrat indipendenti u hekk qed jiġri, Adrian Delia dana ħarbu. L-10 swaba li hemm ippuntati lejh qiegħed jaħrabhom. U dan huwa żball illi l-istorja, mhux aħna llum, l-istorja mhux se taħfirlu. Ħa naraw x'qal Adrian Delia fil-filmat.
Dr. Delia, will you take up the Prime Minister's challenge and ask for an inquiry by the courts into the allegations Daphne Caruana Galizia made against you? Unfortunately, the level of discussion shouldn't be about challenges here. In a normal society, we don't play for people's perception. We don't play for political convenience. If there is anything at all that the police force that anyone has, which is a serious allegation, they are free to investigate, and I will certainly cooperate. But you yourself will not go and ask the magistrates to conduct an inquiry? There is absolutely nothing at all which, in my mind and my conscience, should push me to do that. Il-poplu kollu ma jaqbilx ma' Adrian Delia. Il-poplu kollu jaf illi għal xhur sħaħ Daphne Caruana Galizia kienet qed toħroġ akkuża u allegazzjonijiet serja waħda wara l-oħra u issa u sta għalih illi dawk l-akkużi, dawk l-allegazzjonijiet joħroġhom quddiem il-maġistratura. Huwa fuqhom l-istorja issa tħares leħ biex jieħu l-pass ta' raġel u dak illi ġie allegat lilu, ġie allegat dwaru, jirrifjutaħ jew ħalli l-min jipprova fil-qorti. Aktar minn hekk però dan huwa mument illi qed jitlob l-għaqda nazzjonali, huwa mument fejn qed naraw reat kontrina l-koll, huwa mument fejn irridu nirreġixxu flimkien. Huwa punt fl-istorja tagħna fejn irridu nħarsu l-qudiem, irridu naħdmu flimkien biex nkomplu nsaħħu l-istituzzjonijiet tagħna, biex nkomplu nagħtu l-appoġġ lill-istituzzjonijiet tagħna. Huwa punt, huwa mument fejn irridu niżguraw li jkun hemm aktar u aktar libertà tal-espressjoni, huwa mument, huwa punt fejn irridu naraw aktar u mhux inqas drittijiet. U dan allura rridu naħdmu l-koll, irridu nkunu l-koll il-fuq mill-politika partiġjana, l-istorja qiegħda sejħilna biex nkunu nerġgħu fuq in-naħa tajba tal-istorja. Aħna determinati li daħna nagħmluh, aħna determinati li maħniex se naħarbu. Sfortunatament il-kap tal-oppożizzjoni jidher li dal-punt u dal-mument ma femux.